għalija l-films huma l-passjoni tiegħi għax jaqdu l-istejjer, jaqdu l-immaġni, jaqdu l-mużika, hemm ħafna elementi artistiċi differenti li jnaqdu flimkien għall-prodott ewlieni. Allura dik il-ħaġa li għandek dawn l-aspetti differenti u li film huwa magħmul minn tim ta' nies differenti ħafna biex jesprimu ruhom f'viżjoni waħda dak il-bilanċ vera jogħġobni. Jien dejjem xtaqt li nesprimi stejjer li huma lokali li għandhom rilevanza universali għax jien naħseb li aħna bħala Maltin għandna kultura li hija partikolari ħafna għal darba aħna qegħdin f'sali pit-toroq bejn l-Ewropa u l-Afrika. Indunajt kemm aħna bħala Maltin bil-kultura tagħna u l-identità tagħna daqshekk diversa nistgħu nirrelataw ma' pajjiżi u kulturi li huma ferm differenti minn xulxin. Jiġifieri din l-aqda fid-diversità li nitkellmu dwarha vera ħassejta fuq livell personali. L-Ewropa li hija tfisser li għalkemm fl-industrija tal-films hemm pajjiżi b'saħħithom ħafna bħal Ingilterra, Franza, Ġermanja, hemm wok fejn aħna niżviluppaw il-films tagħna u fejn dawn il-films jimirħu.